Għaddew 48 siegħa minn meta Net News żvela dak li ġralu Melvin Tewma u sal-lum id-domandi għadhom ħafna. Il-middleman Melvin Tewma li kien ingħata l-maħfra presidenzjali għadda t-tieni ġurnata tiegħu rikoverat fl-isptar Mater Dei f'għada kritika. Tewma kien instab fl-appartament tiegħu b'numru ta' daqqiet ta' sikkina f'għolqu u f'ġenbu, ġrieħi serji li għamel fuqu innifsu f'dak li qed ikun infisser bħala attentat ta' suwiċidju. Dan u aktar ħareġ waqt il-konferenza tal-aħbarijiet li għamlu l-Pulizija matul il-ġurnata tal-Erba' fejn ingħataw numru ta' dettalji dwar x'ġara t-tlieta bil-lejl fis-swieqi fir-residenza ta' Melvin Tewma. Dettall partikolari kien illi l-Pulizija daħlu fid-dar ta' Tewma flimkien mas-sieħba tiegħu u kien hemmhekk fejn sabu lil middleman mixħud f'għadira demm. Il-Pulizija qalu li s-sieħba ta' Tewma waslet għal ħabta ta' 9:30 ta' filgħaxija, madankollu sorsi li kienu fil-post 3 filgħaxija spjegaw ma' Net News illi nnutaw li s-sieħba ta' Tewma akkumpanjata minn omma u minuri jaslu fil-post ftit minuti biss qabel Tewma inħareġ mill-appartament u ttieħed l-isptar. Is-sorsi tagħna stqarru li l-hemm tasal fi triq is-sirk għal ħabta tal-10:05 ta' filgħaxija madwar nofsija wara l-ħin li ħarġu l-Pulizija. Melvin Tewma kien operat għal sigħat twal fl-istess lejl li ġara kollox għal ħabta tal-11 ta' filgħaxija. Diversi professjonisti li jaħdmu fl-ITU fissru ma' Net News lill-middleman kaġun tal-ġrieħi fonqu għamel ħsara lil kordi vokali. Dwar dak li seħħ jumejn ilu, il-Gvern għadu ma ħareġ ebda stqarrija.